Momenti wara li l-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia ħabbar li x-xogħlijiet fuq Binja Buqana fl-Imtarfa se jibdew fil-jiem li ġejjin, ir-residenti esprimew sodisfazzjon għal fatt li wara bosta snin il-karba tagħhom instemat u se tiġi indirizzata. Fisem l-istess residenti, l-avukat u amministratur tal-binja Marija Zoppardi tennit fiduċja li x-xogħol mhux biss se jsir, iżda se jitwettaq bis-serjetà meħtieġa biex il-problemi strutturali jiġu riżolti darba l dejjem. L-ispiża hija enormi, ma kienx ħatkun possibbli għar-residenti ovvjament biex huma jieħdu ħsieb din l-ispiża u apparti minn hekk wara da żmien kollu ovvjament il-problemi kienu qegħdin jikbru. Però minn dak li anka mill-laqat li kien hemm u d-diskussjonijiet li kien hemm jidher li mix-xogħol li ħajsir ħajkun xogħol serju u l-problema ħad tiġi risolta darba l dejjem. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Sibt il-Ministru Farrugia żvela li x-xogħlijiet fuq il-binja se jsiru b'investiment ta' madwar 3 miljun euro. Abbażi ta' rapport tal-Kumpanija Internazzjonali ARIP, rapport li fost oħrajn elenka aġir irresponsabbli, inkompetenza u użu ta' materjal inferjuri taħt is-sorveljanza tal-Perit Paul Camilleri imqabbad mill-Gvern Nazzjonalista. Intant dwar dan il-każ tkellimna wkoll mas-Sindku tal-Imtarfa Daniel John Attard nifisser kif għar-residenti ta' Binja Buqana din l-aħbar fissret soljef kbir. L-aħħar żviluppi joffru soljef kbir lir-residenti kollha ta' Binja Buqana li dawn ilhom snin jaffaċċaw inċertezza. Ta' min jinnota li din il-binja tospita ma' 80 familja fl-Imtarfa u l-fatt li l-Gvern semma l-karba tagħhom tfisser mhux biss illi l-binja fl-aħħar mill-aħħar se titranġa illi iżda l-proprjetà tagħhom se tingħata lura l-valur mistħoq meta dawn jerġgħu jiġu biex ibijawha.